Kienet esperjenza ta' ġenta barra minna u ġiviri naħseb l-iktar esperjenzi sbieħ kienu ċeremonja tal-ftuħ u tal-eluq u ovvjament bla dubju il-żewġ tiġrijiet tiegħi. Dik il-tajt fiċ-ċeremonja tal-ftuħ miegħu rajtu kien imdawwar b'5 bodyguards ġiviri persuna fem importanti ħafna. Imma l-fatt li tkun miegħu fl-istess post, fl-istess sitwazzjoni hija xi ħaġa sodisfaċenti ħafna li tkun miegħu. Il-ġirijiet tiegħi kienu vera naħseb il-ħadd l-għan tiegħi fihom għax l-għan tiegħi kienet ma kontx ċerta li ħanaddi minn round imma l-għan tiegħi kien li nipprova ngħaddi round u nipprova ntejjeb il-ħin tiegħi u nnexxieli ngħaddi round u mbagħad fit-tieni waħda intejjeb il-ħin ġifieri naħseb l-għan tiegħi l-ħaqthom. Meta bdejt nitrenja kont fi skola sekondarja, okej, laħaqt imma insib problemi, kolli noqgħod lura minn ċerti affarijiet biex inlaħaq mal-iskola u mal-isport. Il-fatt li dawn l-istudenti ħajkunu fi skola speċifikament tal-isport, ovvjament awtomatikament ħattejjeb il-livell. Fatt li kelli iktar flus biex immur training camps u għall-kompetizzjonijiet, mort ġviri naħseb xi 8 darbit dis-sena u għen intejjeb il-livell tiegħi għax mort f'postijiet differenti, environments differenti, ġviri għen itni ħafna biex nikkwalifika l-Olimpjadi.